Meta konnadna bil-flus Maltin, kien jidher fuq il-munita tal-5 ċentesmi. Illum jinstab biss il-baħrija u witt l-unzja ta' Fawdex, il-granġ tal-ilma ħelu, speċi protett u meqjus rari fil-Gżejjer Maltin. Il-Fondazzjoni HSBC u Nature Trust qegħdin jaħdmu fuq proġett tal-konservazzjoni ta' dan il-granġ, bilan li jipproteġu wieħed mill-ispeċi ekoloġiċi fost l-aktar uniċi u vulnerabbli f'Malta. Il-President tan-Nature Trust, Vincent Attard, qal li waħda mill-isfidi tal-granċijiet hija tibdil fil-klima u l-ilma dejjem jonqos. Għalhekk qal l-istudju qed jiffoka biex jiġi stabbilit kemm baqa' mill-popolazzjoni, xi problemi hemm u x'jista' jsir sabiex jiġi salvat. Ħadna żewġ nisa granċi li kellhom 100 granċ kull wieħed fuqhom żgħar li dawna poġġenihom f'laboratorju mbagħad l-ommijiet irġajna tlaqnihom fil-wied tal-baħrija. L-istudju sar fuq 100 minn daw il-granċ, infakru li ħafna drabi minn kull 100 wieħed jgħix, irnexxinna nżommu 80 ħajjin minn ġifieri minn 280 flok spiċċajna bit-tnej u daw eventwalment wara li rajna l-behavior tagħhom kemm meta l-ilma jkun daqsxejn polluted, kemm meta l-ilma jkun sfum, kemm meta jkun kiesa, kif jaġixxu bejniethom biex anke l-qudiem nistgħu nistudjaw kif tista' tibridjhom. Il-fażi li jmiss tal-proġett issa se tiffoka fuq l-implementazzjoni ta' interventi diretti ta' konservazzjoni fosthom ir-restawr ta' postijiet kritiċi fejn jgħixu l-ispeċi u l-iżvilupp ta' strateġiji fit-tul sabiex jiġi żgurat l-għajxin tal-ispeċi tal-granċijiet tal-ilma ħelu f'Malta fis-snin li ġejjin.